l-istudju. Kif nista' napplika l-iskema ta' 500 euro fondi? Fil-programm ta' qabel konna tkellimna fuq il-well-being first li hija setta regoli li daħlu iktar enfors fejn jidħol il-mitigazzjoni tar-riskju kemm għan-neighbor u kemm għad-developer fejn ħajkun hemm żvilupp partikolari. Fil-mod prattiku li jiġri huwa li dokumentazzjoni fi forma ta' method statement kif ukoll risk assessment li huwa marbut mal-condition report ħajġi sottomess lill-Building and Construction Authority u ħajsilu reviews. U prattikament hemmhekk hemm iċ-ċans fejn ovvjament ikollok it-terz li qed jiġbed l-attenzjoni il-BCA bħala awtorità ħadd idħol biex tingaġġa l-element tekniku u tiddetermina dak il-każ partikolari. Li hemm tajjeb ukoll huwa li it-terz li forsi mhuwiex mitla mal-metodu ta' kostruzzjoni jew mitla fil-kostruzzjoni jista' jqabbad il-peritt tal-għażla tiegħu. U l-fondi, ovvjament, l-ispejjeż neċessarji biex jagħmlu dawk ir-reviews ħajġu rimbersjati lura lil dak it-terz. B'hekk inkunu qed nissiguraw illi l-element ta' riskju jiġi ovvjament mitigat, kif ukoll element ta' spejjeż jiġu rimbersjati lit-terz li ovvjament kienet jgħix ħajja normali f'daru u nkunu qed naċċertaw illi jibqa' jgħix dik il-ħajja normali f'daru wkoll.